Min tarif moti fil-Parlament ħareġ li d-Dipartiment tas-Saħħa qed jonfoq medja ta' €150 kuljum għal kull ambulanza li tinkera biex tintuża mill-Isptar Mater Dei li makirija tisir mingħand 3 kumpanniji privati: Medistar, Healthcare Services Limited u FAS Limited. F'sena waħda biss, jiġifieri fis-sena 2010, id-Dipartiment tas-Saħħa nefaq kważi €61,000 f'kiriet ambulanzi. Is-sena ta' wara, jiġifieri fis-sena 2011, l-istess dipartiment nefaq €70,000 f'kiri ta' ambulanzi u dan għaliex baqa' ma biddilx il-flotta eżistenti ta' 7 ambulanzi, xi ħaġa li l-MUMN ilha tisħaq dwarha għal xhur sħaħ. Bħala MUMN inna xhur ninsistu l-flotta għandha tinbidel ta' ambulanzi minħabba nuqqasijiet serji. Fost dawn in-nuqqasijiet hemm sireni li ma jaħdmux, ambulanzi mingħajr arja kkundizzjonata, kif ukoll problemi mekkaniċi li qed jiġru ta' spiss. Għalhekk li minħabba nuqqas stazzjoni min-naħa tal-Gvern, fis-sigħat li għaddew l-MUMN ħarġet direttivi lill-infermiera tal-Isptar Mater Dei u liċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta. Li jekk l-ambulanza ma tkunx ta' dak li jgħidulu safety standard biżżejjed kemm għall-pazjent u kemm għall-infermiera li jaħdmu fiha, l-infermiera m'għandhomx jużawha. L-MUMN temmet tajt li għandhom jittieħdu miżuri drastiċi fil-mod ta' kif jitmexxew l-ambulanzi, kif ukoll għandu jkun hemm il-leġiżlazzjoni meħtieġa biex l-infermiera ikunu jistgħu jipprovdu mediċini u pilloli lil pazjenti li jkunu f'ambulanza huma jittieħdu l-Isptar Mater Dei.